L-erba' filgħodu saret l-awtopsja fuq il-kadavru ta' Yvette Gajda, l-om Ungeriża ta' 38 sena illi t-tlieta allegatament inqatlet mis-sieħeb tagħha. Mill-awtopsja irriżulta li b'kollox instabu aktar minn 55 daqqa ta' mqas. Id-daqqiet instabu minn sidra l fuq b'dawk fatali ikunu id-daqqiet il sofrit fonqa. Ir-raġel tagħha Laflo Marton ta' 45 sena għadu qed jinżamm taħt osservazzjoni fl-isptar Mater Dei fejn malli jkun irrilaxxat mistenni jitressa l-qorti u jkun akkużat biqtil. Intant minkejja li l-ġirien kemm il-darba semgħu lil koppja Ungeriża targumenta u anke semgħu tisbit ġej minn ġol appartament fejn kienu jgħixu fi triq Efesu f'San Pawl il-Baħar, jidher li qatt ħadd ma għamel rapport lill-pulizija. Sorsi li tkellmu ma' One News ikkonfermaw illi il-koppja kellha problema bix-xorb u mhux l-ewwel darba illi deret tixrob barra triq u jagħmlu l-istorbju matul il-lejl kollu. Dan kien ikun segwit minn argumenti bejn il-koppja l-iktar bajat. L-argumenti ta' bejn il-koppja waslu iżda biex iż-żewġ titfal tagħhom Tamara ta' 17-il sena illi l-om kellha minn relazzjoni oħra u Nasfa ta' 5 snin illi l-om kellha minn Laflo kienu spiċċaw joqogħdu f'appartament separat fl-istess blokk faċċata ta' dak fejn seħħ qtil. Iżda jidher li t-tlieta filgħodu għal ħabta ta' l-10 u nofs l-argumenta eskala fejn intużat arma. Nifmu li x'aktarx kienet it-tifla l-kbira li għal-ħabta tal-11 u 20 ta' filgħodu li ċemplet tal-lajnuna wara li semet lajja li ġej mill-appartament fejn kien hemm omma. Malli l-pulizija waslu fuq il-post u ma sabu lil-mara fadira demm mitluqa fl-art fil-kuritur tal-appartament u l-raġel qrib tagħha bl-imqas illi jintuża ħdejhom. One News huwa informat li ir-raġel waqt li kien qed jiġi interrogat mill-pulizija fl-isptar ammetta illi id-disa daqqiet ta' mqas li kellu fuqu għamilhom huwa stess li ma feriti kienu superfiċjali.